Sinjuri nilqgħukom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa ninsabu hawnhekk fit-triq il-Matab. Fil-Matab, u llum ħankunu qed ngħidulkom ftit affarijiet illi għandhom x'jaqsmu mal-Matab u fuq il-Matab illi forsi ma tafhomx. Hawnhekk ta' min ngħidulkom li hawn anke annimali strani, eżempju dal-kelb huwa bej kelb u moża. U kien qiegħed ħabib ma' qattus, immaġinaw ftit. Sorry, baldacchino? Ux baldacchino jien. Ek il-kop, sorry. Għax baldacchino jieħdossib din il-kappella. Illi jekk tinsertaw għajkun għamil qoddis u kol fija, tajjeb. Issa din id-dedikata li tluħ tal-Madonna fis-sema. Tajjeb, hija kappella antika u ikun il-qoddis kif attenti għal-komunità ħelwa u anke għalik jekk tkun tiġi li tgħix il-Matab hawnhekk. Dwardu. Kien joqgħod Brad Pitt il-Matab. ايوه عم جوا مات عم جوا Fem jgħid Edward. هذا دور من اول قدم في الدور كده مثل دوك الصودا اترك الصوت والبيت أيوة. قدم من هيك وبقضيها بقضيها الاخر دور فتشوطه هو قام وحده بالزويمل وديت لنا وانت خدنا فتشوطه وانت ġi li rajtu l-Brad Pitt. ايوه مالا U l-tijaw. ايوه ما دوك الدخيل اللي بنتحققوا فيه من عاو X'inhi? اي اللي بنتحققوا من عاو Mux. Isma, għax pjaċi rimur biħor, għandek bżon nizzel friġ. لا صح Oh, le, xbina dinaw nejnu, għalaw. Mel, kifet n-notaw l-ħabib tijaj jgħat jiprofa jibat il-sound lej il-mera jew inkella il-widna kifini Dik taf għaliex kienet. Dik no l-Ingliżi, le? Għax dik kienu jisemaw il-bastimenti ġejjin mill-baħar għaliex il-waves tal-ħoss tagħhom kienu jaħbtu magħha kienu jkun hemm xi ħadd wis probabbli qed jisma'. Però dis-sistema mhux illi ħadmet tant għax imbagħad eżatt wara ftit kif kienu provaw Malta u kienu ħajbdew jibnuhom l-Ingilterra. Imbagħad ħareġ il-famuż Radar. daqshekk u daw spiċċaw. U l-Malta paw ħafna iktar affarijiet tista' tagħmel san. Ekku, għaw ħafna delizzi fostom li tiġi hawnhekk għaw iż-żamma tal-fellu kif jgħidu bil-Malti. Il-pony. Pony rides. Mod id-dur dawra hekk bil-pony. Ekk naraw zebra tal-Matab, uniċi, Uniċi. Oj, social distancing. Il-Matab ukoll insibu it-Torri tal-Allies tajjeb li kien mibni mill-Gran Mastru Deredin fl-1658 u qabel kien magħruf bħala it-Torre delle Saline. Imma mbagħad bil-mod il-mod irrealizzaw li fejn hu mibni. Il-Matab. Le, fuq ras Ras l-Allis. U għalu għajan għamluħ it-Torri tal-Allis. Illum toħsibu din l-art ħelwa minna u nselmulhom u hija f'qagħda eċċellenti. L-aħħar razzet tibqa' dieħel, l-aħħar wieħed hemm ġew. Ġieli rajtu. Ġieli rajtu. Leqat! Lila ġieli raj. Le. Xtaq taroħ. Jew. Ħdejn il-Matab hemm bajja illi kienet ferm popolari ma' naxxarinax tiġi viċin, minn naxxar tiġi tom, imma mbagħad minħabba li kien hemm il-landfill kienu joħorġu emissjonijiet tossiċi waqfet tintuża sakemm Sakemm u mbagħad eventwalment ingħalaq il-Matab għal grazzja tal-la ngħidu tajjeb u seta' wieħed jibda jom hemmhekk. Fil-fatt anke żwiemel li niżlu sa żwiemel huwa magħruf li jħobb jom fejn hu puru nadif. U għal dawk li jaħsbu li xogħolna huwa ħafif bħalissa l-kollega tiegħi Daniel qed jirriskja l-vejkolu personali tiegħu biex ngħaddu minn fejn Torri tal-Allis. Minn hawn nixtieq nirringrazzjaw lil Clifford. Grazzi tal-li nabdaw il-punti. Seta' qalilna minn fejn ngħaddu bl-eżatt imma grazzi xorta waħda. Il-Matab jinqasam f'diversi żoni differenti. Ekku, fosthom hemm Bajjat, Ġebel San Pietru, tal-Qadi, tal-Luċija, Binġiljala, Ġiovadu. Ħafna oħra. U fost oħrajn ħafna affarijiet oħra insomma. U fl-aħħar sibniha. Meta kien Troj li nefaq 180 miljun aktar li kien joqgħod jowaw jew f'dawn l-inħawi ma naħseb. Għandek 5 miljuni għaw bizbis. Dak Difluk tiegħu? xommu naqa. Xommu naqa. Taħt idejk xomm. Naħseb tiegħu. Tiegħu? Mela sinu jekk xatt jixtieq jixxi dal-flok kelmuna tajjeb huwa uffiċjali ta' Brad Pitt.